Għal darb'oħra f'temp ta' xarejn il-bajja ta' xwejn ifgħawdex kienet ix-xena ta' traġedja. Kif ġara flaxxa ta' wissu li għadda meta tilfu ħajjithom żewġ Franċiżi, is-sit filgħodu din il-bajja ħasdet il-ħajja ta' Franċiż. Kienu għal ħabta tal-11 nofs xejn il-pulizija ġiet infurmata li kien hemm buqgħaddas Franċiż f'diffikultà fil-bajja ta' xwejni. Il-Franċiż li għandu 59 sena għereq waqt li kien qed jgħodos ma' grupp ta' buqgħaddasa oħra. Fuq il-post isseħħet ambulanza iżda r-raġel ġiet ċertifikat mejjet fuq il-post. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa li ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta. Il-Pulizija għaddejja bl-investigazzjoni fuq il-każ. Fil-bidu ta' wissu li għadda tfajla Franċiża ta' 17 sena u Franċiż ta' 53 sena li kien ma' tfajla, tilfu ħajjithom meta erqu waqt li kienu qed jgħumu fl-istess bajja. Somalu ta' 27 sena li joqgħod fiċ-ċentru miftuħ ta' ħalfar sofra ġrieħi gravi waqt ġlieda li seħħet fid-daħla tal-Belt Valletta. Il-każ seħħ għall-ħabta ta' 8:09 tal-ġimgħa filgħaxija. Il-pulizija marret minnu fih fuq il-post fejn il-vittma allega li kien għadu kif kellu argument ma' somalu ieħor u li qala daqqa tal-għanda taż-żibel. Huwa ttieħed l-isptar Mater Dei fejn ġiet ċertifikat li sofra ġrieħi ta' natura gravi. Il-pulizija għadha ddejja bl-investigazzjoni fuq dan il-każ. Raġel ta' 25 sena meħal tarxin weġġa ħafif f'inċident ta' traffiku fi triq l-Imdina ħaż-Żebbuġ. Ir-raġel tilef il-kontroll meta kien qiegħed isuq il-mutur tiegħu lejn ħaż-Żebbuġ b'riżultat li dan waqa' u skidja. L-inċident seħħ għall-ħabta tad-9 tas-Sibt fil-ħodu.